diskuss waqt seminar nazzjonali organizzat mill-Fondazzjoni GAL Xlokk. Il-professur Alfred Vella, espert tal-qorti u ċ-chairman tal-bord tal-inkjesta wara l-isplużjoni tal-kamra tan-Nar fl-Arb Għawdex sentejn ilu, jisħaq illi 70% tal-inċidenti jsiru waqt il-manifattura tan-nar u għalih din ir-rata hija inaċċettabbli. Huma inaċċettabbli bħala numru il għaliex ma jistax ikun li f'sena tajba imut kważi persuna fis-sens li mhux darba waħda kull sena ma kważi persuna waħda u fis-sena ħażina kważi 6. Allura dina il-bilanċ ta' mwiet u korrimenti huwa qoli wisq fl-opinjoni tiegħi. Il-professur Vella appella biex l-inkjesti li jsiru jibdew jiġu ppubblikati u mhux jinżammu bejn l-erba' ħitan tal-qorti u ħadd ma jkun jista' jieħu il-pariri tagħhom. Għaliex le dina l-informazzjoni li tista' tgħin biex tipprevjeni aċċidenti oħrajn fil-futur għandha tiġi magħmula pubblika anki għal kull min jaħdem in-nar jew għandu interess li jara dawn l-issues ta' health and safety fil-kamp. Spiteri, espert fix-xogħol tan-nar, tkellem fuq l-electronic igniters u jgħid li mhux minnu li dawn huma perikolużi. Metodu ġdid qed jagħtu l-possibilità lil pirotekniku Malti b'metodu ġdid ta' kif jaħraq il-lob tan-nar, li finalment huwa iktar safe kemm għall-pirotekniku u anke għal min ikun qed jara d-displays innifishom. Spiteri jgħid li mhux minnu lanqas li bil-ħruq tan-nar qed isir ħsara ambjentali u bħala eżempju qal illi f'Disneyland Florida dawn itellaw in-nar tal-ajru kuljum u iktar għamlu ġid lill-ambjent. Kumment li ma qabel xejn miegħu il-professur Viktor Għaxaq mill-Kummissjoni Interdjoċeżana Ambjent tal-Knisja. Naħseb li dak l-istatement huwa kien statement daqsxejn biex ngħidlek goff. Hemm ħafna xogħlijiet li juru li jista' jkun hemm problemi ambjentali bil-ħruq tan-nar. Il-kelliem ewlieni laburista Michael Falson semma kif ħafna drabi x-xogħol tal-lob tan-nar issir mill-qalb u l-kwalità li nsibu f'Malta ma tantx insibuha f'pajjiżi oħra. Is-segretarju tal-piroteknika Godfrey Farrugia appella għal diskussjoni ġenwina biex flimkien inħarsu l-qoddim u naraw verament se jkun il-futur tal-lob pirotekniku f'pajjiż.